Ħafna kienu jistkerħu l-famuża triq tal-Baħrija minħabba li hija triq imwarba u mingħajr dwal. Wara diversi snin l-appelli tar-residenti u persuni li jiffrekwentaw l-inħawi instemaw. Hekk kif għandu kif tlesta proġett ta' madwar 100,000 euro ta' sistema ta' dawl tul it-triq kollha. Għal dan iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Fredrik Azzopardi. Nista' ngħid li bħala proġett bdejnieh qabel Diċembru li għadda u lestejnieh f'anqas minn 3 xhur. Proġett li jibda qisu mill-fiddien u jibqa' sejjer sal-Baħrija tul ta' madwar 2 kilometri. Spjega wkoll kif kien maqsum il-proġett fi 3 xhur li dam għaddej. Ix-xogħol kien maqsum f'żewġ partijiet, parti li hija dik li hija trinek, dawk saru mill-kuntrattur, imma x-xogħol kollu ta' cabling u anke termination sar kollu bil-ħaddiema tal-Enemalta. Tul 2016 kienet isir ukoll xogħol infrastrutturali f'din l-istess triq biex ikun hemm sistema ta' drenaġġ. Iżda dan dam ftit iktar milli mistenni minħabba sejbiet storiċi li nstabu fit-triq. Hawnhekk l-Enemalta tqabdet tagħmel dan il-proġett ta' kumpens fit-triq li sa qabel ma tlesta il-proġett ma kienitx waħda sikura. Hija triq prinċipali li twaslek għall-Baħrija għal daqstant tintuża kuljum u l-ħin kollu mill-residenti tal-Baħrija u anke n-nies li jfrekwentaw il-Baħrija. Hawn madwar 65 qarblu, imma dan mhux l-uniku proġett tal-Enemalta fejn jidħol street lighting. Għamilna f'dan l-aħħar sena nista' ngħid li għamilna 3 proġetti kbar fosthom it-triq tal-Baħrija, il-bypass tal-Imtarfa u anki triq bħalissa qegħdin għaddejjin fiha u ħankunu qegħdin nlestuha fil-ġimgħat li ġejjin it-triq ta' Ħal Farruġ.